Binja ta' appartamenti li nbniet fuq art pubblika u li skont żewġ deċiżjonijiet tal-qorti kellha titwaqqa spiċċat inbiegħet għal kważi nofs il-prezz tal-valur proprju tagħha. Dan wara mossa tad-Dipartiment tal-Artijiet li spiċċa mar tajjeb biha min għamel żvilupp illegali. Kienet il-Malta Today li żvelat din l-istorja li tmur lura għall-amministrazzjoni preċedenti, f'perjodi meta politikament responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet kien hemm ix-Shadow Ministers Tonio Fenech u Jason Azzopardi. Il-każ jirrigwardja binja li hemm fuq il-bajja ta' Spinola f'San Ġiljan, binja li nħarġet fuq art mal-plajja li hi pubblika. Vince Farrugia, Ernest Grek u l-kumpaniji EG Property Holdings u Eldara ittieħdu l-qorti mill-Kummissarju tal-Artijiet. L-akkuża kienet ċara, dik li bnew blokk appartamenti li nħarġet fuq art pubblika. Fl-2006 l-qorti ddeċidiet u ordnat lil persuni involuti biex ireġgħu lura l-post għal kundizzjoni ta' qabel. Id-deċiżjoni li l-iżviluppaturi kellhom iwaqqgħu il-bini kienet ikkonfermata mill-Qorti tal-Appell fis-sena 2009. Iżda mhux hekk ġara. F'Mejju tal-2010 l-Kummissarju tal-Artijiet iddeċida li dik il-biċċa art pubblika tkun offruta għal beħ permezz ta' sejħa. Deċiżjoni li tat nifs lill-iżviluppaturi li jissaraw tama li jġibu żewġ l-estensjoni abbużiva tagħhom, anke għaliex kellhom dak magħruf bħala ir-right of first refusal. Il-perit tal-Gvern ikkalkula li l-165 metru kwadru ta' art pubblika kellhom jinbiegħu għal 950,000 euro. Il-kumpanija ta' wieħed minn dawk involuti fil-binja illegali offrit biss 192,000 euro, bil-Kummissarju tal-Artijiet jgħid li din ma kienitx aċċettabbli. Permezz tal-Avukat Peter Fenech il-kumpanija qalet li l-prezz li kien qed jitlob il-Gvern ma kienx wieħed ġust. Hemm inħatar kumitat biex janalizza l-kwistjoni. Sa Novembru 2011 il-Kumitat qabel li jnaqqas 425,000 euro mit-talba biex sar qbil fuq prezz ta' 525,000 euro. Lil Jason Azzopardi dak iż-żmien segretarju parlamentari għarfuh b'dan kollu u qalulu x'inhuma l-għażliet biex jipproċedu. Azzopardi ikkonferma l-għażla li rat li l-kumpanija tieħu l-art għal 525,000 euro. Prezz imraħħas bi kważi n-nofs għal binja illegali li suppost waqqat u li se jitħallas fuq perjodu ta' 5 snin.